Min din il-ġimgħa tneħħew il-miżuri kważi kollha tal-COVID-19 filwaqt li fl-aħħar jiem ma baqax mandatorju li fl-iskel tintlibes il-maskra mit-tnejn ġew rilaxxati aktar miżuri. Issa se jkun neċessarju li jibqgħu f'iżolament biss il-persuni li jirriżultaw pożittivi għall-virus. Il-kwarantina mandatorja ser tkun għal 7 ijiem u tintemm b'rapid test negattiv, inkella tintemm wara 10 ijiem. Dan japplika kemm għal min hu vaċċinat u anke għal min mhux. Min ikun f'kuntatt ma' persuna pożittiva għal virus u anke min jgħix fl-istess household mhux se jkun obbligat jagħmel kwarantina, dan b'eċċezzjoni għal sptarijiet u djar tal-anzjani. Bidla sinifikanti li l-maskri m'għadhomx aktar obbligatorji, dan b'eċċezzjoni biss għall isptarijiet u kliniċi, djar tal-anzjani u fuq l-ajruplani. Fejn jidħol vjaġġar ser tibqa' sistema tar-red u dark red zones fejn tista' tivvjaġġa minn dawn il-pajjiżi imma biċ-ċertifikati jew b'test negattiv. Dan filwaqt li l-passenger locator form mhux ser tibqa' neċessarja. Iċ-ċentri tal-swabbing tal-gvern ser jibqgħu miftuħin apparti ċentru f'Ħal Farruġ li issa waqaf jopera. Il-helplines 111 u 145 issa se jkunu disponibbli mis-7 ta' filgħodu sa' 6 ta' filgħaxija filwaqt li fil-ħdud u l-festi jkunu disponibbli mis-7 ta' filgħodu sal-4 ta' wara nofsinhar. Il-miżuri l-oħrajn kollha parti għal xi eċċezzjonijiet żgħar issa tneħħew kollha u għalhekk kwalunkwe attività jew avveniment fost l-oħrajn issa jistgħu jerġgħu jsiru b'mod normali. Dwar il-vaċċin daw kollha li għandhom aktar minn 65 sena mit-tieni ġimgħa ta' Mejju ser ikunu jistgħu jieħdu t-tieni doża tal-booster kontra l-COVID-19. Intant bejn il-ħadd u tnejn pajjiżna rreġistra 114 il-każ ġdid ta' COVID-19 filwaqt li fih 185 persuna biex it-total ta' każi attivi f'pajjiżna issa naqas għal 3351. Dan filwaqt li sfortunatament fl-aħħar sigħat ġew irreġistrati żewġ fatalitajiet kawża ta' dan il-virus sabiex bekk in-numru ta' vittmi tal-pandemija f'pajjiżna tella għal 670.